1429 18,000 urban attakkaw lil 4,000 Malti li kienu jgħixu fuq dawn il-gżejjer. Il-leġenda tgħid li bl-interċessjoni ta' San Pawl il-Maltini rebħu fuq il-Furbani. It-tnejn filgħodu l-istess leġenda ingħatat il-ħajja fil-fost tal-imdina minn studenti tal-ħames sena li attendu l-kulleġġ missjonarju ta' San Pawl. Dan bħala parti mill-proġett li qed tmexxi l-Università ta' Malta Symbol Literacy. Il-proġett li issa daħal fit-tielet sena tiegħu jagħti ċans li tfal jgħixu u jifhmu l-istorja. Il-professur Adrian Ġellel mill-Fakultà tal-Edukazzjoni spjega kif b'dan il-mod isiru kapaċi jagħmlu l-evalwazzjonijiet tagħhom. Flimkien mal-iskola u anki mal-kapitlu tal-katedral rajna l-opportunità li għandna ħafna teżori ta' pittura u ta' stejjer mill-ħajja ta' kuljum tal-Maltin. Li jistgħu jagħtuna spunt ta' kif naffrontaw sfidi fil-ħajja ta' kuljum tal-lum. Illum mhux se niltaqgħu ma' pirati, però se niltaqgħu ma' sfidi oħra, sfidi ta' bullying, sfidi ta' x'irrid nagħmel meta niġi biex nagħżel it-tajjeb mill-ħażin. Wara t-taqtija bejn il-Maltin u l-Furbani kien imiss li tfal jaqsmu l-ħsibijiet tagħhom. Barra l-istorja nfisha t-tfal fehmu l-importanza ta' żjara fuq il-post tal-ġrajja. Għas il-post huwa historical place u djien ħafna fl-edukazzjoni u pratika minnija fil-klassi. Sorta ek imma għawnek you are in the real space, the real taste. Fil-klassi imrit niprova, nimmaġina, peress un-bad għaw għandi l-spazji kollu tijaj. Biex nimmaġina xġara. Mill-fost tal-imdina għall-katedral tal-imdina. Fil-katedral raw il-pittura ta' Mattia Preti li proprju tirrappreżenta din il-leġenda u realizzaw kif storja li seħħet sekli ilu hija relevanti għall-lum il-ġurnata. Il-bullies biex għax bdew jisom iktar b'saħħithom mal-Maltin u kienu iktar. U nistgħu nġibu eżempju bħal-ħajja tal-lum. Il-Furban il-bullies u aħna l-Maltin. U aħna nistgħu nafdaw falla forsi ħalli Alla jgħinna f'dik is-sitwazzjoni.